Li moddi u l-ġejjieni juru d-differenza bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni li bejniethom irid jażel il-poplu Malti. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista bid-deputat Silvio Xkembri u l-avukat Andy Ellul enfasizzaw id-differenza ċara li teżisti bejn Joseph Muscat u Simon Busuttil. Silvio Xkembri rimarka li fit-3 ta' Ġunju pajjiżna se jeleġġi raġel li mill-għadda se jkun qed imexxi lil pajjiż jara kif se jkabbar l-ekonomija, kif joħloq iżjed postijiet sax-xogħol, kif iżid il-pensjonijiet u kif se jnaqqas in-nies f'riskju ta' faqar. Hawnhekk elenka kif fl-aħħar 4 snin b'Joseph Muscat fit-tmun splodiet l-ekonomija, pajjiżna reġistra surplus għall-ewwel darba, naqas il-faqar kważi bin-nofs u żdiedu l-pensjonijiet. Minha l-oħra l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mexxija minn Simon Busuttil ħarġet bi proposta ta' skema il ma jafx jitkellem dwarha. Anzi, nota Xkembri issaqsi lill-ġurnalisti għal proposti tagħhom. Allura kull Malti u Awċi għandu jistaqsi din il-mistoqsija għal id-deputat Laburista. Jien lil dal-persuna ħankun qiegħed nafdaħ bil-futur ta' wliedi, dal-persuna ħajkun qed jieħu deċiżjonijiet li jaffettwaw direttament lilek il-kull min qed jara il-kull min jgħix Malta u Għawdex kif ukoll il-futur ta' wliedna. Allura ir-risposta għandha tkun ċara. Simon Busuttil Prim Ministru jew Joseph Muscat Prim Ministru. Fil-waqt li Silvio Xkembri elenka dak li sar fl-aħħar 4 snin, l-avukat Andy Ellul ħares lejn il-ġejjieni. Ġejjieni li jekk fit-tmum ta' tmexxija jkollu lil Joseph Muscat se jara 5 prioritajiet ewlenin jidħlu fis-seħħ li fl-aħħar jiem il-Partit Laburista beda jispjega waħda waħda. Proposti studjati u maħsuba, il-koll brendi kont ta' kemm se jiswew. Iżda għal-kontrarju fejn tidħol l-oppożizzjoni, Ellul sostna li qed naraw replika tal-aħħar kampanja elettorali negattiva li l-istess Partit Nazzjonalista mexxa fl-2013. Aparti minn hekk, il-mod li bih Simon Busuttil wieġeb lill-ġurnalisti meta mistoqsi dwar il-proposta ta' ċek ta' €10,000 lil min imur jgħix Għawdex, juri kemm il-kap tal-Oppożizzjoni mhuwiex imħejji biex imexxi pajjiż. Temm jinnota Ellul. Laqas nistgħu nagħmlu, laqas hemm differenza fil-verità fil-waqt li għandek gvern serju li ħareġ b'5 prioritajiet, għandek l-oppożizzjoni li s'issa ma nafu l-ebda proposti li resqet il-qoddim.